L-anzjani u żgħażagħ, żewġ ġenerazzjonijiet isseparati mill-ġenerazzjoni tal-ġenituri. Iżda li meta taqgħadhom flimkien, teżisti sinerġija perfetta hekk kif l-esperjenza tal-anzjanità tingħaqad mal-enerġija żagħżugħa. Dan kien is-sentiment espress it-tnejn filgħodu fil-Parlament fejn l-Speaker Angelo Farrugia mexxa seduta speċjali bejn iż-żgħażagħ u l-anzjani bit-titlu Parlament Solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet 2019. Laqgħa li matula ż-żewġ ġenerazzjonijiet tkellmu dwar l-esperjenzi kif ukoll il-mod kif iż-żewġ ġenerazzjonijiet jistgħu jtejbu flimkien is-soċjetà ta' madwarna. One News ħal-kummenti ta' Anthony De Giovanni, anzjan ta' 72 sena, li stqar kif minkejja l-qabża fl-età bejn iż-żgħażagħ u l-anzjani, iħoss li l-istereotip assoċjat ma' relazzjoni bejn żewġ gruppi ta' etajiet ma jeżistix. Dan hekk kif l-aħħar snin huwa ħakors fl-università li laqgħu ma' studenti żgħażagħ. Konna naqsmu flimkien ħajja ta' kuljum ta' studenti u konna ngħinu li xulxin mingħajr differenza ta' etajiet. U anki naturalment meta kont fil-kunsilli lokali, il-kunsilli żgħażagħ u kunsilli aktar anzjani u mhux daqstant żgħażagħ ġifieri kienu jaħdmu flimkien u jixxerjaw l-idejat u anki jaqsmu biex ngħidlek ix-xogħol li kellu jsir. Fuq in-naħa l-oħra tal-ispettru tal-età, Yves Borg Bonello ta' 16-il sena spjegat kif mill-anzjani iż-żgħażagħ jistgħu jitgħallmu ħafna. Semmit l-eżempju kif minn n-nit tagħha hija bdiet titgħallem dwar l-arti tat-tissir. Inna minnaħa ta' missieri kienet għalmitni kif nagħmel il-pulpetti meta kont żgħira u mhux l-ewwel darba li nsejrila xi ħaġa x'raġek u inna minnaħa ta' ommi għalmitni kif insejjer tiġiġ. Waqt is-seduta tkellem is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Giusdacelis li saħaq dwar l-importanza li wieħed iħares lejn l-enerġija bejn l-anzjani u żgħażagħ bħala xi ħaġa importanti u li taqqat minkejja d-differenza fis-snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.